ninsabu biss ftit sigħat il-bogħod miċ-ċerimonja li fiha l-Forzi Armati ta' Malta se tkun qed ittella apparata. Kif sejrin il-preparamenti? Illum kellna l-aħħar rehearsal hawnhekk ġewwa Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta. Preparamenti għaddejjin u ilhom għaddejjin għal dawn l-aħħar ġimgħat. Hija apparata li se tkun qed tinvolvi 150 soldat. Ser ikollna l-banda tal-Forzi Armati wkoll li jagħmlu parti minn din il-parata, kif ukoll ftit sorpriżi li l-pubbliku ma jarax f'parata normali. Il-banda ser ikunu qed jiffurmaw formations differenti li qatt ma ġew iffurmati waqt display u ser ikun hemm flypast ukoll b'xi assets tal-Air Wing tal-Forzi Armati ta' Malta. Nistiednu il-membri tal-pubbliku li jistgħu jiġu Pjazza San Giorgio il-Belt nhar l-4 ta' April li nibdew fis-6 ta' filgħaxija. U hemmhekk ikunu jistgħu josservaw u jkunu parti minn dan il-50 sena anniversarju tal-Forzi Armati ta' Malta. Din is-sena l-Forzi Armati ta' Malta se tkun qed tiċċelebra l-50 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Xi jfisser lilkom dan l-anniversarju speċjali? Dan l-anniversarju huwa anniversarju storiku għal sempliċi raġuni li f'dan it-traġett tal-50 sena qed nikkommemoraw avveniment fejn il-militar Malti immodernizza ruħu tul dawn 50 sena, però fl-istess ħin għamel qabża storika wkoll minħabba li taħt Renju Ingliż it-tranzita ruħu għal dak ta' tmexxija Maltija u bekk f'dan l-avveniment kommemorattiv, avveniment ta' 50 sena, aħna nkunu qed infakru din it-tranzizzjoni. Barra li l-pubbliku jista' jiċċelebra magħna din il-ġurnata speċjali, aħna wkoll ħanatu toma tal-istorja li huwa assoċjata ma' dawn il-50 sena fejn inti kellek tranzizzjoni minn tmexxija militari Ingliża għal tmexxija militari minn Gvern Malti u fl-istess ħin aħna wkoll naraw il-bidliet li seħħu tul dawn il-50 sena. Bidliet mhux biss li jinvolvu kemm assi li ġew miżjuda fil-brani kollha tal-Armata imma wkoll servizz li dejjem beda jiġi iktar miżjud u anke speċjalizzat dejjem nagħtu ħarsa mhux biss għal dak li kien qed jingħata taħt tmexxija Ingliża immissa qed jingħata wkoll lejn ir-Repubblika ta' Malti. Jiġifieri f'dawn il-50 sena wkoll u f'din il-ġurnata qed niċċelebraw l-irwol ta' soldat Malti, l-irwol tas-servizz tiegħu lejn ir-Repubblika ta' Malta.